il-ġenituri se jgwadanjaw minna żgur għax se jkun trasport b'xejn għalihom li ħanitħallsu mill-Dipartiment tal-Edukazzjoni aktar se tkun faċli u xek qed niġbru ħlas minn post wieħed. U nemnu li kienu negozjati tajbin u nemnu wkoll li kulħadd iż-żewġ naħat ħarġu sodisfatti. Majna anki għal-ton non-state, din ħepi ħafna bil-kontratti li saru, jgħad ikoll nirrappreżenta il-Non-Schedule Code Service. Fimni id-domanda kibret żgur jiġifieri bħala parents qed jiċemplu ħafna iktar. Il-problema hi li nisperaw li nsibu vanijiet biżżejjed biex jinqdew għal kull parent li jista' jixtieq transport b'xejn. Nirringrazzja s-Sur Fabri u l-tim tiegħu li sa fl-aħħar wasanna. Nirringrazzja wkoll il-Gvern li għall-ewwel darba tagħna ċans li niġu korronxuti biex sa fl-aħħar ikonna lejxin tal-familji tagħna.